Temperatura li tlaħaq il-35 grad tixriba ilma ma tagħmilx ħażin u t-tfal għandhom iċ-ċans jagħmlu dan fil-park tal-ilma f'Buġibba f'atmosfera ta' divertiment. Din l-attrazzjoni li nfetħet 3 snin ilu issa rċivit ċertifikat ta' eċċellenza mis-sit TripAdvisor. Waqt żjara fuq il-post il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat spjega kif il-park huwa mmexxi b'mod professjonali u tingħata importanza lis-sigurtà biex ikunu evitati inċidenti. Fisser ukoll kif il-ħsieb huwa li jitwassal il-messaġġ favur il-konservazzjoni tal-ilma. Dan se nippruvaw nagħmluh permezz ta' kampanja edukattiva li tkun tiftiem mill kulħadd u tkun indirizzata mhux biss lit-tfal għax hemm tfal li jiġu hawnhekk li huma litteralment toddlers imma anke lill-ġenituri tagħhom li jġibuhom hawnhekk regolarment. Id-direttur tal-park Serman Gallia żied kif il-perjodu li jkun miftuħ il-park ikunu ngaġġati studenti universitarji li jistudjaw biex isiru għallima, dan biex anke jiksbu esperjenza tax-xogħol. Gallia spjega kif il-park jopera billi jimtela ġibjun ilma u l-istess ilma jibqa' kontinwament użat. Għandna sistema ta' filtering, kemm jiġifieri UV filter, automatic chlorine dosing pump, H2 u anke sand filter biex l-ilma li jkun hawnhekk jiġi skont l-istandards kif huma mitlubin mill-Dipartiment tas-Saħħa. Jiġifieri l-ilma nagħmluh darba ħa u nerġgħu nixikla. Id-dħul għall-park huwa b'xejn u l-medja ta' tfal li jżuruh ta' kuljum huwa ta' 500.